biċċek, int is-sebbaħ il-ħolqien. Salmulek l-art u s-sema, kull fil-ħodu bloħla l-sin. Ja mulejja nizzik ħajr, għaliex int tal-ħajja s-sit. Fik is-seta, fik il-ħnina, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sinta Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġmana unik dal-għodu f'dan is-santwarju ħażiż tal-Madonna ta' Pinu, santwarju ħażiż ħafna għalina, biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Blas jew San Bjarġu. Isqof u Malti. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħlfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Marija Assunta, Viktor u Twani. Int li tiftaħ dirajt l-medin bejn u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmut tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għati widen mulej għal poplu tiegħek fit-talb li bil-ħerqa qegħdin qed jagħmillek bil-għajnuna tal-Malti San Bjarġu. Għatina li għenna tal-paċi fi żminijietna u għenna fit-triq tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarrim it-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, Absalom sapruħu wiċċ imwiċċ mal-qaddej ta' David. Absalom kien riekeb fuq il-bal u l-bal għadda minn taħt il-frijejta balluta kbira. Ras Absalom tħabblet mal-balluta u hu baqa' mdendel ben sema wart fil-waqt li l-bal li kien taħtu baqa' għaddej. Kien hemm raġel li raħ u mar jarraf b'dan il-ġewab. Qallu, ara, rajt li l-Absalom imdendel mal-balluta u ġewab qabatlet vleġeġ f'idejh u mar waħħalhom f'qalb Absalom li kien għadu ħaj f'nofs il-balluta. U ġewab qal lil-Kusi, mur għid is-Sultan kull ma rajt. David kien bil-qiegħda bejn żewġ bibien, l-assis tala' fuq is-saqaf tal-bib li kien hemm fuq is-sur u beda jħares. U malli dan lemaħ raġel riesaq jiġri waħdu, l-assis beda jgħajjat u mar jarraf lis-Sultan b'dan. U s-Sultan qallu, jekk kienu waħdu aħbar tajba għandu fuq fommu. Is-Sultan qallu, mur fil-ġemp u oqgħod hemm. Dak mar fil-ġemp u qagħad hemm jistenna. U wara wasal il-Kusi u qal, aħbarijiet tajba hemm għal sidi s-Sultan. Il-mulej illum għamel ħaq miegħi kontra dak kollha li qamu għalik. U s-Sultan staqsa lil-Kusi, Absalom it-tifel jinsab tajjeb? Il-Kusi wieġeb, ħalli jiġrilhom bħal dak iż-żagħżugħ li dewwa ta' sidi s-Sultan u kull min iqum għalik biex jagħmillek id-deni. Imbagħad is-Sultan qabditu roda, talla fil-kamra ta' fuq il-bib li hemm fuq u beda jibki u jgħajjat, ibni Absalom, ibni Absalom, mhux li mitjiem minn flokok, Absalom ibni, u ħabbru lil Ġoab. Ara, is-Sultan qiegħed jibki u jitniet minħabba Absalom.
Bir-rebħa ta' dakinhar inbidlet f'niket għall-eżerċitu kollu, għaliex dakinhar l-eżerċitu sama min jgħid is-sultan u molli minħabba fi bnu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien għati widem mulej u weġibni. Għati widem mulej u weġibni għaliex jiena imsejken u f'qajjar. Ħaris li ħajti għax jiena twajjeb, salva il-qaddej tiegħek għax fik nittama. Għati widem mulej u weġibni. Int Alla tiegħi ħenna lija, Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħi il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jiena nerfa' ruħi. Għatini widem mulej u weġibni. Għax int Sidi, twajjeb u taħfer, kollok tiba l-kull min isejjaħlek. Għati widem mulej għat-talba tiegħi, isma' il-leħen u l-fiq tiegħi. Flimkien għati widem mulej u weġibni. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Kristu rafa fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien wara li Ġesu reġa' qasam bid-dgħajsa għax-xatt ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan malli rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu: Bint iż-żejra waslet fl-aħħar. Ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu b'kotra kbira mixja warajh kulħadd iros fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit biss taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swila xejn, imma talli marret għall-għar. Meta semet Ġesu, ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu l-mantar għax qalet: jekk immissim qar il-mantar tiegħu inkun infejqa. F'daqqa waħda tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fija ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa min mess lill-mantar. Id-disċipli tiegħu qalulu qiegħed tara dawn in-nies kollha irossu madwarek u tistaqsi min messni. U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża' għax għarfet kien ġrala, resqet inxteħtet f'riġlejh u sqarritlu s-sewwa kollu. Qalilha: binti, il-fejda tiegħek fejqitek, mur bisliem u kun infejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem, waslu xi ħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu: bintek mietet, għalfejn tħabbtu iżjed lill-imgħallem. Iżda Ġesu sama x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga: tibżax, biss inti jemmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlief lil Pietru, lil Ġakbu u lil Ġwanni u Ġakbu. Waslu id-dar tal-kap tas-sinagoga u ras torbju sħiħ u nies jibku u jixtru. Daħalu qalilhom: dan l-istorbju kollu u dan il-bikki għalfejn? It-tfajla mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku biha. Imma hu keċċihom il-koll il-barra, ħamihom lill-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha: talita qum, jiġifieri t-tfajla qiegħed ngħidlek qum. Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu mistaġbin bil-għaġeb. U hu wissihom bisħieħ biex dan ma jkun jabbieħ ħadd u qalilhom jagħtuha tiekol.
il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristi. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma żgħira fuq il-qaddis tal-lum. Mela bħalissa qegħdin naqraw dawn is-siltiet mit-tieni ktieb ta' Samwel u llum għandna il-mewt ta' Assalonne li kien it-tifel ta' David. Kien it-tifel ta' David. Hija storja traġika li għadha sseħħ sal-lum. Sfortunatament illum niltaqgħu ma' ħafna familji fejn it-tfal jippersegwitaw lill-ġenituri tagħhom. Mhux forsi fiżikament daqskemm moralment. Hija storja pjuttost komuni. Tajjeb, tfal żgħażagħ miż-żewġin kultant iltaqa' anki ma' tfal kbar miż-żewġin bil-familja ma jħallewx lill-ġenituri tagħhom jaraw in-neppotijiet. Persekuzzjoni kbira, llum qed ngħixu dil-persekuzzjoni kbira ta' jiġifieri qegħdin naqraw dil-kelma Alla ta' Assalonna li jiġri wara missieru David li kien is-sultan ta' Iżrael u jfittex li joqtlu. Ara. L-istorja imma tgħidilna li dan Assalonna kellu eżerċitu kbir ikbar minn ta' David. Kellu eżerċitu numerus ħafna aktar. Imma David kellu nies kapaċi mbagħad, bħal Ġoab. Kienu nies kapaċi, nies tas-sena, nies tal-ġlied, nies li jafu l-post. Allura kellu dal-vantaġġ. Imma l-awtur sagru irid jgħidilna xi ħaġa importanti. Irid jgħidilna ir-rebħa ma sseħħx bin-numri jew bil-kapaċità, imma hija rigal tal-Alla. Ir-rebħa hija rigal tal-Alla. Alla li jrebbaħ. Dis-silta hija mimlija sentimenti David li qed jipperikola ħajtu hemm it-tifel tiegħu jiġri warah biex joqtlu. Imma David jiddispjaċih għall-mewt meta jisma' bil-mewt ta' Assalonne, tat-tifel tiegħu. U jgħidlu nixtieq kieku miet jien minflok inti. Sentimenti ta' missier tal-ġenituri, tal-ġenitur. Fis-silta tal-Vanġelu għandna żewġ mirakli ma' xulxejn. Għandna u din fit-tradizzjoni sinottika qegħdin qed ma' xulxejn. It-tliet evanġelisti, San Mattew, San Marku, San Luqa, iġibu dawn iż-żewġ mirakli ma' xulxejn. Jista' jkun li minħabba n-numru 12. Għaliex dik il-mara kienet ilha marida 12 sena u dik it-tifla kellha 12 sena. Jista' jkun li għalhekk, jista' jkun ukoll li ġraw fi żmien wieħed. Ara. Ejja. L-ewwel miraklu din tal-mara li messet il-mantar ta' Ġesu. Hawnhekk għandna fidi pjuttost primittiva, fidi maġika. Li trid tmiss il-mantar ta' Ġesu u tfieq, fil-fatt fieqed. Ara ftit, hija bażika, il-fidi minima, maġika. Ġesu jagħmel mirakli hekk jisu għad-doġġ. Fil-każ ta' bin Ġajru hemm aktar żvilupp. Dan Ġajru jmur għand Ġesu jgħidlu għandi l-binti waslet fl-aħħarija qiegħed idejk fuqha u tgħix. U Ġesu jħalli kollox jaqbad dak li kellu madwaru u ħafna nies imorru warajh. Imma dawk in-nies ma jemnux. Ara, San Mark għandu din in-nota rikorrenti li Ġesu mhuwiex mifhum. Ħadd ma jafu. Fil-fatt qallhom dik it-tfajla mhijiex mejta imma rieda. Jibdew jiddieħku biha. Ma jifhmuhx, ma jemnux fiha. Kelma waħda biss. Għaliex xejn triqda? Iċ-ċimiterju huwa l-post fejn il-bnedmin jorqdu. Ara, koimeterjon bil-Grek. Tfisser dormitorju, ara. Koimeterjon, dak huwa ċ-ċimiterju, huwa dormitorju fejn in-nies jorqdu. Għalhekk Ġesu minn hawnhekk ġejja. Ara,
Ġesu jgħid dik mhix mejta imma rieda. U juża kif jagħmel San Mark il-kelma tal-qawmien, kull miraklu semmejniha dejn, kull miraklu f'San Mark għandu viżjoni lejn il-qawmien ta' Ġesu. Lil din it-tifla jgħidilha talita Ara tfajla qiegħed ngħidlek Il-kelma hija indirizzata għal qawmien ta' Ġesu li jagħti sens lil kull miraklu ieħor, qawmien ieħor. Ħanitkellma fuq il-qaddis tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw San Blas jew San Bjaġġu. Dan kien isqof fl-Armenja fir-4 seklu. Ftit li xenna fuqu, imma sar popolari ħafna minħabba miraklu li kien attribwit lilu. Kien hemm tifel qed jiekol il-ħut u waħlitlu xewka fuqu fi griżmeħ. U talbu li San Bjaġġu u fieq, dan qed imowtu fieq. Ara, minħabba fek, fit-tifkira tal-lum San Bjaġġu isqof u mħaltri dan tal-4 seklu u jgħet mill-Malti tal-aħħar taħt ir-Rumani, tajjeb, kif qed ngħid popolari ħafna, bħallum fil-quddiesa is-saċerdot jista' jagħmel żewġ xemat malon ta' dak li jkun. Huwa il-qaddis li jfejjaq il-griżmejn dan San Bjaġġu, il-qaddis li nirrikordu għandu speċjalment meta jkollna uġieħ fi griżmejna. Nitolbu dal-qaddis biex ifejjaq lilna aktar fil-ħajja spiritwali. Miġbuni flimkien għaċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa nroddu ħajli l-Alla u nitolbu biex il-kelma tiegħu tinstema' fl-art kollha, ħalli kull bniedem jara s-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Tħalli qatt nieqsa mulej il-Knisja tiegħek minn rajja qalbiena li bil-kelma u bl-eżempju bħal San Bjaġġu ikunu mexxejja tal-poplu tiegħek li tafdalhom fi ħsiebhom nitolbu. Anqallub il-bnedmin kollha ta' rida tajba biex jagħtu widna l-kelma ta' dawk li inti tagħżel biex ikunu rajja u għassisa ta' ruħna nitolbu. Qawwi lil dawk kollha li jinsabu mġarbejn mill-mart jew mill-lem tad-dinja u għatihom li jsibu faraġġ fejk nitolbu. Daħħal fis-saltna tiegħek tal-għena id-dawl wislim lil dawk li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna mejtin kollha nitolbu. Wettaqna fil-fidi li xanda l-fostna l-Apostlu tal-ġnus biex ma nixħlu qatt is-sejħa tagħna ta' pajjiż nisrani nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina sentimenti ta' imħabba, ta' rispett u ta' modrija l-oħrajn nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew weddihom it-talb tagħna. Nitolbu mod speċjali għal dawk li llum se jżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk mulej għal familji kollha tagħna, speċjalment fejn hemm dan id-disgwejt bejn l-uliet u l-ġenituri, għatihom id-dawl u l-għajnuna tiegħek nitolbu. Nitolbuk ukoll mulej għal paċi fid-dinja, ħenna għalina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Mulej Alla tagħna għat-talb tal-qaddisin tiegħek żommna sħaħ fil-fidi, qawwijin fit-tama u kollna ħeġġa f'imħabbtek bi Kristu siedna.
jfisser għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jumlu nidmu qoddimek u għamil li kun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofru. Tolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutalkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Bierek mulej qaddes din l-offerta li qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' mħabbtek li bih San Bjarġu għeleb id-batijiet kollha li sofra fil-martirju tiegħu. Bi Kristus jedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex San Bjarġu ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-għemejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħaħ lil minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristus jedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruh fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Assunta, Viktor u Twani li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawwa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Bjarġu, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfirna dnubietna bħalma naflu lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denji. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kifret minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għajtajl id-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek aħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomm dejjem fid-lejn tiegħek. Tħallini qatt ninferet minnek. Dan u l-ħaruf talla, dan u li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja.
U bil-wifa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament wara tqalbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvan, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Itqalbina mqazza li għamilna mulej timla li ruħna b'dik il-qawwa li bija l-Malti tiegħek San Bjarġu dik bil-fedel ta' kollha u għeleb it-batija tal-martirju bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet ġeħet 3 ijiem li l-ġisem ta' Marija dan fil-qabar qabel ma talla fis-sema. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.